Rekord ta' aktar minn 500,000 ruħ qasmu l-fliegu bejn Malta u Għawdex fi żmien il-miliet dan juri żieda ta' kważi 40,000 ruħ jew 8% aktar mill-istess perjodu s-sena l-oħra. Min ċifri maħruġa mill-kumpanija GoZo Channel irriżulta wkoll li fix-xahar ta' Diċembru u l-ewwel ftit jiem ta' Jannar qasmu l-fliegu aktar minn 156,000 vettura, żieda ta' 11% meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet meta qasmu il-fliegu ftit iżjed minn 140,000 vettura. Stqarrija mill-Ministeru għal Għawdex qalet li għal sen oħra n-negozju f'Għawdex esperjenza riżultati tajbin ħafna u dan bis-saħħa ta' investiment qawwi li qed jagħmel il-Ministeru f'dawn iż-żminijiet. Intqal kif l-aktar ġurnata biżla l-vapuri tal-GoZo Channel kienet il-ħadd 30 ta' Diċembru meta qasmu b'kollox aktar minn 25,000 passiġġier u aktar minn 5,000 vettura fuq 76 vjaġġ li operat il-kumpanija. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana stqarret li s-sidien ta' stabbilimenti u restoranti kienu ferm sodisfatti bl-influss ta' persuni f'dan il-perjodu li faħru il-mod strutturat u maħsub ta' kif inħadem il-programm min-naħa tal-Ministeru għal Għawdex. Dan is-suċċess jiġdu wkoll il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni għat-Turiżmu f'Għawdex, is-Sur Joe Muscat, li qal li f'dawn il-ġranet festivi l-andament turistiku fil-Gżira kien tajjeb ħafna u qal li dan il-perjodu kien l-aħjar wieħed fl-aħħar snin. Is-Sur Muscat żied kif in-numru ta' viżitaturi f'Għawdex kien evidenti bil-lukandi Għawċini rrappurtaw domanda tajba ħafna l-akkomodazzjoni flimkien mal-farmhouses b'mod speċjali fl-aħħar tmiem il-ġimgħa tas-sena. Qasam ieħor li rrapporta perjodu tajjeb kien dak ta' ristoranti b'mod speċjali fil-ġimgħa ta' bejn il-miliet u l-ewwel tas-sena. Minnaħa tiegħu s-Sur Joe Borġ fisem il-Kamra tal-Kummerċ Għawċija sostna li l-kampanja il-Miliet f'Għawdex laħqet l-aspettattivi tagħha. Stqar li l-fatt li Għawdex ġie rreklamat bħala post ideali biex persuna tgawdi dawn il-jiem ta' festi kellha impatt pożittiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.